Il-Partit Nazzjonalista tilef il-ment quddiem l-awtorità xandir waqt il-Malta Eurovision Song Contest li xandar ix-xahar li għadda. Il-partit ta' Alex Borg il-menta fuq produzzjoni tal-Gvern parti mill-kampanja Inwettqu li tispjega lin-nies il-miżuri tal-baġit li bdew deħlin fis-seħħ l-ment tressaq mill-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u li għadu editur tal-medja tal-partit Michael Piccinino. Miegħu deru l-avukati David Bonello u Hertjan Kakija kontra il-PPS li kien rappreżentat mill-avukat Mark Vassallo. L-awtorità xandir ċaħdet l-ment tal-Partit Nazzjonalista li l-produzzjoni kienet politika. Mhux l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista il-menta u prova iwaqqaf produzzjonijiet li juru kif il-poplu jista' igawdi minn miżuri imħabbra fosthom tal-baġit. F'baġit li issa daħlet fis-seħħ it-tieni tax cut konsekuttiva li biha familji kemm bwilt wieħed jew tnejn jew aktar qed igawdi mit-tnaqqis fit-taxxa ta' dħul b'mod qawwi. Sansitra familja ta' żewġ ġenituri leqgħu 60,000 euro bejniethom u għandhom żewġ tuliet semlu madwar kwarta seklu ma jħallsux ċenteżmu wieħed f'taxxa.